Il-lokalità ta' Ħażabbar jixri ilha żvilupp sostenibbli u li verament iħares l-interessi ta' residenti, iżda fl-istess ħin jirrispetta l-valur storiku ta' din il-pjazza. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt protesta li saret it-tnejn filgħodu f'Misraħ tal-Madonna Medjatriċi f'Ħażabbar, dan wara l-awtorità tal-ippjanar approvat bini ta' 5 sulari u li għandha topera bħala dar tal-anzjani, proġett li jopponewh bil-qawwa kollha. Infatti matul din il-protesta ġi spjegat li din il-binja se tkun itwal mill-kumplament tal-bini eżistenti, dan fil-waqt li se tħalli impatt negattiv fuq il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Intqal ukoll din il-binja se tkun twila madwar 17 metru, bil-bini fil-madwar huwa twil sa madwar 14 metru biss. Din mhux l-ewwel darba li l-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar oppona żvilupp f'din iż-żona, hekk kif kien hemm applikazzjoni għal blokka ta' appartamenti bil-garanzija li tinżamm il-faċċata tal-binja li hemm bħalissa. Kien hawnhekk fejn ġie spjegat li l-permess tad-dar tal-anzjani ma jinkludix din l-istess garanzija. Apparti minn hekk intqal ukoll kif iż-żona mhix adekwata għal proġett bħal dan, hekk kif din hija żona ferm traffikuża, kif ukoll diġà hemm problema kbira ta' parkeġġ. Għaldaqstant Net News tkellem ma' numru ta' residenti preżenti li l-kol esprimew il-frustrazzjoni tagħhom li proġett bħal dan huwa inaċċettabbli f'żona tant storika. Bin-nies irrealizzaw li pjazza bħal din fejn għandek binniet daqshekk storiċi u ta' valur ma tistax taqbad u tala' għajnejk għal żvilupp bla rażan u tagħdil mas-siċċità kollha. Ma jistax ikun dal-pajjiż li nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn l-iżvilupp jeqret kompletament il-fabrik ta' komunità li ilha hawnhekk għal dasnin kollha. Ma jistax ikun nibqgħu nagħmluha. Meta rajna dan l-iżvilupp, minn tħossok ix-xokjata x'tibda tgħid kif jista' jkun li din ġiet proposta aċċettata u saħa ssir. Allura jien qiegħtaw biex nuri li ovvjament ma jistax ikun li nibqgħu għaddejjem dan it-tip ta' żvilupp. F'dan il-każ dan huwa żvilupp li ser itappan din il-pjazza hawnhekk. Ħanoħonqu id-daħla tal-beltna binjiet ta' 5 solari li hija inaċċettabbli minn barra l-fatt li din il-pjazza hawn parkeġġ adekwat diġà eżistenti għan-nies li hawn bħalissa ħseb wara b'dar tal-anzjan li ħaqqas ħajkollha parkeġġ biżżejjed fil-binja tagħha stess. Għandna naħsbu iktar meta niġu għal żvilupp, mhux qed ngħid li żvilupp għandu xi jsir, imma għandu jsir b'mod biħsieb li jirrispetta anke l-lokalità u n-nies li jgħixu f'dik il-lokalità li f'dan il-każ nemmen li mhux qed jagħti dan ir-rispett. Intant kellimna wkoll ma' koppja illi jgħixu biswit il-binja u esprimew tħassib li dan il-proġett jista' jagħmel ħsara fir-residenza tagħhom. Bil-koppja pruvat tagħmel kuntatt mal-awtoritajiet iżda sissa għadhom bla risposta. Aħna bażikament noqogħdu hawnhekk stess viċin il-pjazza, il-home li qed jgħidu li jridu jagħmlu ħajaħdmu taħtna, aħna taħtna huwa basement u ħajaħdmu taħtna. Lilna ħadd ma konfrontana xejn, ħadd ma ġie jgħidilna isma' ħanaħdmu hekk, mhux ħanaħdmu hekk, tibżawx, ma nsarħulkom xejn. Jiġifieri aħna ma ġejna kalkulati xejn. Intom sissa tkellimtu l-awtoritajiet jew xejn? Le xejn, aħna ġevejna l-karta li ħareġ il-permess u daqshekk. Provajt iċċempel inti. Provajt inċempel ma sarx naqbad. Giulia Falzon għal Net News.